L-odwa tajba għaziz telespettaturi ta' One, ninsellem semmija kollha ta' One Radio u kull min qed isegwina tal-għodu minn fuq il-mezzi soċjali. Llum il-Prim Ministru se jkun qed jiġi intervistat minn 4 kmamar tal-aħbarijiet differenti, Union Print, Newsbook, Malta Today u One News. Nilqa' minnu fih fostna nagħti l-odwa tajba l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela li bħali u bħal ħafna luf ta' Maltin naf li l-biraħ kont qed issegwi il-logħba, il-partita tal-futbol tat-Tim Nazzjonali Malti u naħseb ħaqhom kull tifħir. L-għonet nsellimlek, Pablo, nsellem il-kull min qiegħed isegwina, kien moment emozjonanti l-bieraħ. U kont gburi pajjiżi, gburi pajjiżna, għaliex li tara t-tim nazzjonali tagħna jġib riżultat tant prestiġjuż kontra pajjiż li huwa ferm ikbar minna. Jagħmlek verament gburi. Nixtieq nsellem il-Bjorn, il-bqija tat-tim tiegħu, u gburi wkoll bl-investiment li qegħdin nagħmlu fl-MFA u ħidma kollettiva li qed tħalli riżultat meħtieġ. U mixtieq, verament gburi. Nittamaw li naraw aktar lob sabiħ bħalma rajna il-bieraħ, però nibdew minnu fih il-programm tal-lum fejn se nilqgħu fostna lil Claudio Coleiro minn Union Print, nilqgħu fostna Kert Sansone minn Malta Today, Amy Borg minn Newsbook u Tricia Falzo minn One News. L-odwa tajba lilkom sinjuri, ħanħalli minnu fih fidejn Claudio ħalli jagħmel l-ewwel mistoqsija tiegħu lill-Prim Ministru. L-odwa tajba, Prim Ministru, u grazzi tal-istedina għal din l-intervista. Illum tħabbru numru ta' miżuri ġodda biex tkun ikkontrollata l-imxija tal-COVID-19. Peress li l-każi qed jonqsu, x'wassal biex jittieħdu dawn ir-restrizzjonijiet u l-istess brabta mal-imxija, il-COVID poġġiet lill-finanzi tal-pajjiż taħt pressjoni kbira. Biss l-impatt li ħalla l-COVID matul is-sena li għaddiet kien ilaħħaq id-900 miljun euro. Hemm xi strateġija kif il-pajjiż se jerġa' jibda jirkupra mill-lat finanzjarju ġala darba tgħaddi din il-pandemija u quddiem dak li ħareġ fl-aħħar jiem. Is-settur tas-servizzi finanzjarji kif ġie affettwat? Grazzi Claudio. Ħallu fidejn il-Prim Ministru ħalli mbagħad inkunu nistgħu nagħmlu set ieħor ta' mistoqsijiet. Sellimlek, Claudio, domanda li tiġi analizzata fi 3 partijiet għax fil-verità huma 3 domandi. Ħanibda bid-domanda rigward il-miżuri li ħabbarna ftit tal-ħin ilu. Strateġija kif ilna nitkellmu dwarha hija dik li nattakkaw bil-vaċċin u niddefendu bis-saħħa tal-miżuri restrittivi. Kif ipprevedejna l-istrateġija illi żidna numru ta' miżuri fil-ġimgħat li għaddew filwaqt li intensifikajna loti tal-vaċċin ħallet ir-riżultat meħtieġ. U l-isforz kollettiv illi għamel il-poplu tagħna. U rajna li f'dawn l-aħħar jiem kellna tnaqqis fin-numru ta' infezzjonijiet, imma iżjed importanti minn hekk tnaqqis jew stabilizzar fin-numru ta' persuni illi ddaħlu l-isptar għal bżonn ta' kura u iktar importanti minn hekk li proteġejna lill-persuni kollha u proteġejna wkoll il-faċilitajiet mediċi tagħna għal min kellu bżonn il-kura ġewwa l-ITU. Dawk huma kriterji importanti illi x-xjentisti f'pajjiżna u l-persuni li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa pubblika u ġewwa Mater Dei dejjem qalulna li huma importanti u naturalment il-prijorità tagħna kienet qegħdin hemmhekk. Rajna wkoll iżda illi nhar l-Erbgħa li ġej għandna festa pubblika, u mbagħad hemm il-festi tal-Għid u ikun imprudenti li dak kollu li ħdimna għalih f'dawn l-aħħar ġimgħat nissugraw li nippreġudikawh jekk jintbagħat messaġġ żbaljat illi nistgħu nillaxkaw. Bil-kontra, huwa kruċjali li f'dan il-mument nibqgħu nipproteġu lil xulxin u għaldaqstant dalgħodu ħabbarna 3 miżuri illi se jkunu qegħdin jiżdiedu flimkien ma' dawk li diġà hemm, jiġifieri dawn mhumiex qed jissostitwixxu l-miżuri li diġà hemm imma huma bżieda ma' dak illi hemm u jikkonsistu fi 3 miżuri differenti. L-ewwel waħda dik li tolqot il-port u l-ajruport ta' pajjiżna, mhux biss l-ajruport imma wkoll il-portijiet fejn hemmhekk qed ngħidu li dawk il-pajjiżi li sallum kienu fil-green list hemmhekk se jittellaw għall-amber list li jfisser illi kull min jasal ġewwa pajjiżna irid iġib miegħu riżultat negattiv tal-COVID jekk ma jġibx miegħu dan ir-riżultat negattiv ikun soġġett għal testing mal-wasla tiegħu
f'Malta u jista' jiġi soġġett ukoll għal kwarantina. Dik l-ewwel miżura. It-tieni miżura hija li se nkunu qegħdin innaqsu il-massimu ta' persuni fi spazju pubbliku minn 4 għal 2. Dan bl-istess prinċipju li kellna fis-sistema li ħaddimna sal-lum ma jgħodx għal persuni li huma li jgħixu fl-istess residenza. Il-multa, u hemmhekk it-tielet miżura, li se tkun qiegħda tot għal min jikser din il-miżura ġdida li għamilna se titla' għal 300 euro. U importanti illi hemmhekk iktar milli kwistjoni ta' multi nixtieq naslu għal sitwazzjoni fejn ma jkunx hemm il-ħtieġa li nagħtu multi għaliex din hija kwistjoni ta' responsabbiltà u kwistjoni fejn nipproteġu lil xulxin. Tajjeb ngħid illi f'Marzu sal-lum l-awtoritajiet tal-infurzar f'pajjiżna taw il-fuq minn 4,000 multa. Jiġifieri l-infurzar qiegħed jaħdem, insellem u nirringrazzja lil kull min qiegħed jaħdem f'dan is-settur, imma importanti li bħala poplu b'mod kollettiv nibqgħu viġilanti u ma nillaxkawx. Dan mhux il-mument li nillaxkaw. Kruċjali anka bil-fatt li fit-12 ta' April irridu nħabbru sa 12 ta' April, qabel 12 ta' April irridu nħabbru il-mod kif se naqsu in-numru ta' stabbilimenti jew attivitajiet li huma bħalissa magħluqa, ewlenija fosthom hemm l-iskejjel, u għaldaqstant importanti li nibqgħu viġilanti. It-tieni punt illi saqsejtni dwaru huwa iva, pajjiżna seta' għażel strateġija kif għamlu ta' qabilna 10-11 sena ilu. Dik li ħalli l-poplu jfendi għal rasu u japplika il-politika tal-austerità. Nafu li l-politika ta' austerità ma taħdimx. Aħna ħdimna bil-kontra. Investejna bis-saħħa fil-poplu tagħna. U f'mument fej illum pajjiżi oħrajn qed inaqsu l-livell ta' support li qed jagħtu lin-nies, aħna żammejnieh mhux biss żammejnieh b'mod kostanti, iżda fejn kien hemm il-ħtieġa li nżidu, żidna. Hekk rajna numru ta' ġimgħat ilu meta żidna il-miżuri restrittivi u kellna nagħlqu numru ta' stabbilimenti m'għadniex lil min għalaqna se nħalluk waħdek jew m'hemmx tagħmel għax il-rekwiżiti tas-saħħa jitolbu. Ir-rekwiżiti tas-saħħa proteġejnihom. Imma fl-istess waqt dawk kollha li ma kinux għadhom fuq il-weight supplement jew tnaqsilhom il-weight supplement, erġajna daħħalnihom fil-weight supplement fl-intir tiegħu fil-full bi 800 euro fix-xahar. Dan fisser illi minn nefqa f'weight supplement ta' madwar 30 miljun euro fix-xahar qed nitkellmu, dawn il-miżuri restrittivi biex pattejna għalihom in-nefqa telet għal bejn 38 għal 40 miljun euro fix-xahar. Huwa naturali li dak iħalli l-impatt fuq il-finanzi tal-gvern. Madu dan il-fatt li t-taxxi li konna din niġbru qabel illum naqsu sostanzjalment u bħala waħda mill-miżuri li daħħalna din il-ġimgħa kienet li posponejna sa Mejju tal-2022 il-ġbir tat-taxxi bla ma n-nies iħallsu penalitajiet u bla ma n-nies iħallsu imaxijiet fuq il-differiment tat-taxxi, ġifieri dan kollu iva ikollu impatt fuq il-finanzi, però fiduċjuż illi bl-ekonomija, bl-irkupru ekonomiku li jiena qed imbassar li se jkollna li nemmen li jkun wieħed aċċellerat għal xiex mhux kombinazzjoni għaliex ħallejna lin-nies jaħdmu flok in-nies meta nkunu fil-fażi tal-irkupru ekonomiku se jkunu fuq il-lista tal-Jobs Plus se jkunu qegħdin in employment u għalhekk in-negozji tagħna se jkunu qegħdin litteralment ippreparati biex jaħarbu jiġru għal fażi tal-irkupru ekonomiku, biss insemmi li bl-istrateġija li għamilna aħna. Fis-sena 2020 pajjiżna rreġistra żieda ta' 2800 full-time job. Jiġifieri żieda ta' 1.2% fuq is-sena ta' qabel meta ma kellniex pandemija. Fl-Ewropa kien hemm tnaqqis ta' 1.4%, tnaqqis mhux żieda, li jfisser li fl-Ewropa ntilfu full-time jobs. Tafu kemm? 2.2 million full-time jobs intilfu fl-Ewropa u f'Malta żidna 2800 full-time job. U għalhekk ir-riċetta tibqa' it-tkabbir ekonomiku. Tkabbir ekonomiku li jkun wieħed sostenibbli,
f'qasam ta' governanza tajba, imma iva, jiena fiduċjuż li l-investiment li għamilna fin-nies u fin-negozji f'daw l-aħħar 12-il xahar se jkun ir-riċetta li bija rridu naħarbu niġru l-qudiem. L-aħħar domanda tiegħek dwar il-settur finanzjarju, s-settur finanzjarju ipproteġejnieh billi f'daw l-aħħar 15-il xahar daħħalna qafas ta' governanza tajba. Kien hemm min qalilna li ġibna tant bidliet illi kważi ħoloq culture shock għaliex jien ma naqbilx ma nħoloq culture shock li għamilna f'daw l-aħħar 15-il xahar. Għamilna bidliet fil-qasam ta' kontra l-money laundering, fil-qasam kontra l-finanzjament tat terrorizmu, fl-oqsma kollha illi ġew suġġeriti li jsiru lilna mill-Manival, kif ukoll mill-Venice Commission, ħloqna struttura regolatorja f'dan il-pajjiż li se tkun tfisser li s-settur finanzjarju fost diversi setturi oħrajn jistgħu jaħdmu f'qasam li jipproteġi lilhom innifishom, jipproteġi lill-industrija u nistgħu nħarsu llum li ħloqna template f'dawn l-aħħar xhur illi mhux jgħaddi l-perjodu tal-Manival u jgħaddi l-perjodu tal-FATF u ngħidu immorru lura għalli konna. Jiena ngħid illi never again illi narġgħu immorru għal dak li kellna fl-2012 u fis-snin ta' qabel, fejn kellek defiċjenzi strutturali fil-qasam finanzjarju tagħna, fil-qasam regolatorju. U ta' dakinhar injorawhom. Dak kien żball fundamentali. Li rridu nagħmlu llum ħloqna dan il-qasam regolatorju li huwa wieħed robust u rridu nibqgħu nibnu fuqu. Mhux billi tagħmel bidliet li jxokkjaw is-sistema, bidliet imma li s-sistema taġġusta għalihom u s-sistema tibda tifhem li dawn il-bidliet se jkunu jfissru qasam sostenibbli fit-tul li pajjiżna is-settur tas-servizzi finanzjarji jibqa' wieħed li jkun ewlieni għalih. Grazzi ħafna, Prim Ministru, ħnaddu għal Kurt Sansoni, Malta Today. Bonġu, Prim Ministru. Bonġu, Kurt. Nieħu żewġ spunti minn dak li għadu kif saqsik il-kollega tiegħi Claudio. Inti qed never again immorru lura għall-2012. Però naħseb ukoll never again li morru lura għal dak li ġara sa Deċembru tal-2019. Għaliex parti mill-problema li qed naraw illum hija wkoll fatt li kellek nies viċin il-poter li kien hemm allegazzjonijiet serji fuqhom li llum issa mkawża l-qorti li daw tħallew jibqgħu jagħmlu li jridu. Però spunt ukoll minn dak li saqsik Claudio. Ilna sena issa, il-gvern ta' sapportijaw bil-wage supplement, però ormai jissalna kważi sena, dek nies li jaqalaw 800 euro fix-xahar vera l-impjieg tagħhom huwa salvat, però l-kwalità tal-ħajja tagħhom ukoll niżlet. Safratant però għandek imbagħad Ministru tiegħek, Ministru Justin Caruana, tagħti kuntratt ta' konsulenza indiċenti ta' 5,000 euro fix-xahar lill-ħabib intimu tagħha. Fuq xi ħaġa li hija dubjuża kemm għandu kompetenza fuqha biex ifassal kurrikulu tal-isport. Se tagħmel b'dan il-kuntratt u x'passi ħadd jew se tieħu fil-konfront ta' Justin Caruana. Grazzi, Kurt. Grazzi, Kurt. Mhux se nagħmel dwar dan il-kuntratt s'għamilt għaliex waqqaftu minnu fih malli sirt naf. Il-never again tot għal kwalunkwe ħaġa li f'dan il-pajjiż setet saret aħjar fis-snin li għaddew. Ma rridx noqgħod nagħmel paraguni għax il-paraguni huma odjużi imma bil-fors li trid tagħmilhom. Għaliex meta aħna f'dan il-pajjiż kellna il-kap tas-segretarjat jew chief of staff sejjaħlu li tixtieq tal-Prim Ministru Fenek Adami illi kien hemm attentat fuq ħajtu fil-passat, nafu illi l-istess individwu kien implika fl-attentat taqtil tiegħu lill-Ministru tal-Kabinett, lill-familja ta' Ministru tal-Kabinett, lill-tieni Ministru fil-Kabinett ta' dakinhar. Jiġifieri mhijiex l-ewwel darba li kellek allegazzjonijiet ma' nies jew fiċ-ċirku tal-poter jew viċin iċ-ċirku tal-poter. U għaldaqstant, id-differenza ewlenija hija kif meta jkollok dawn l-allegazzjonijiet, kif inti bħala Prim Ministru ta' pajjiż iġġib ruħek. Ħadd ieħor fil-każ li għadni kif semmejtlek, tefa' il-problema taħt it-tapit, prova jostor il-verità. Anzi, mar jiltaqa' ma' kriminal fis-satra tal-lejl ġewwa Remissa u hemmhekk dal-kriminal innegozja maħfra
għal kull reat li kien għamel f'ħajtu mal-Prim Ministru ġewwa remissa mur ġibek kellek tagħmilha llum, qas noħlom li nagħmilha. U r-reati li kellu dal-individwu kienu joxxillaw minn droga, serq u reati oħrajn. U niftakarni, darba niftakar kont fawla nsertajtu hemmhekk, tressaq quddiem il-maġistrat ħareġ iċ-ċertifikat tal-maħfra u telaq il-barra scot free. Dik hija r-realtà. Ir-realtà llum hija li għandek kap tal-oppożizzjoni illi jien ninsab ix-xukjat kif huwa xukjat il-poplu Malti li qed iwiegħed maħfra lill-allegat mandant dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dawn huma realtajiet. Għandek deputat jew deputati ewlenin fl-oppożizzjoni illi b'mod evidenti qegħdin jikkollaboraw ma' min qiegħed jiddefendi lill-kriminali li akkosta kollox irridu li jingħataw il-maħfra sa rridu niddeċiedu f'dan il-pajjiż. Jew se naraw li l-ġustizzja ssir u li ma jkollniex iva ma jerġax ikun hemm episodji kif kellna fil-passat. Jew se mmorru fid-direzzjoni li nikkollaboraw biex inġibu il-maħfra lil kriminali jew allegati kriminali, uħud minnhom huma inkarċerati u kkundannati allura mhumiex allegati kriminali huma kriminali, jew se nikkollaboraw magħhom biex inġibulhom il-maħfriet u jispiċċaw jiġru fit-triq. Jiena naħdem differenti minn hekk. Kull min kien parteċipi fil-kriminalità f'dan il-pajjiż irid iħallas għal emilu, irid jitressaq quddiem il-ġustizzja u min qiegħed diġà quddiem il-ġustizzja nistenna li jingħata s-sentenza li ħaqqu naturalment ma nidħolx f'dak l-aspett minn ħaqqu jiġi kundannat u jinstabħati u jagħmel tajjeb għal dak illi jagħmel imma nħallu l-proċess ġudizzjarju jieħu il-kors tiegħu, imma alla ħares kelli nieħu il-pożizzjoni l-faċli illi jew nagħlaq għajnejja għall-kriminalità jew nipprova nagħti l-kriminalità ma tarax. Għamil żewġ statements, ħadd mhu untouchable. U dal-gvern ma se jħares lejn wiċċ ħadd fit-tiftixa għall-verità, ma se jħares lejn wiċċ ħadd u ma se jipproteġi l-ħadd mill-każ ta' Daphne Caruana Galizia l-isfel. U nerġa' ntenni l-commitment tiegħi illi dwar il-każ ta' Daphne Caruana Galizia ma ħanħalli lil ħadd illi jfixkel il-proċess li bih toħroġ il-verità sħiħa. U kull min kien responsabbli dwar dak il-każ iħallas għal emilu. U rajna fil-ġimgħat li għaddew. Dak il-prinċipju għal xiex wassal. Wassal biex persuna mill-ewwel tlieta li kienu tresqu il-qorti akkużati li kommettew li eżegwew id-delitt wieħed minnhom weħel pena ta' 15-il sena priġunerija qiegħed jiskonta bħalissa bloti tal-maħfra li dak l-istess individwu jingħata dwar każ ieħor bil-konsegwenza ta' dik il-maħfra tresqu żewġ persuni oħrajn quddiem il-qorti akkużati li fornew il-bomba dwar dan l-assassinju. Jiena nħares il quddiem ukoll li tingħalaq l-inkjesta pubblika sabiex wara illi jitlesta ir-rapport jiġi evalwat u nkunu nistgħu nieħdu l-azzjonijiet illi huma meħtieġa. Definittivament intenni il-weda tiegħi li l-ġustizzja ssir ma' kulħadd. Grazzi ħafna, Prim Ministru. Amy Borg, Newsbook. Rodwa tajba, sem bidel ftit is-suġġett jiena jekk ma jimpurtax. Naħseb taqbel miegħi jekk ngħidlek illi gvern illi ħares l-interess ta' min huwa vulnerabbli huwa turija ta' gvern li huwa ġust u ħanin ma' dawn il-persuni. Meta ngħid persuni vulnerabbli, fis-stess mhux mill-lat mediku, naf li qegħdin f'pandemija, però fejn tidħol is-soċjetà in-nies li huma vulnerabbli fis-soċjetà. Però naħseb mhux dejjem ikun hemm din it-turija ta' gvern li jkun ġust u ħanin fil-konfront ta' dawn in-nies u nagħti forsi ftit eżempji. Nibda fejn tidħol id-differenza fil-pagi. Studju tal-Eurostat juri li dawk id-distak bejn dawk li jaqalaw ħafna u dawk li jaqalaw ftit kompla jiżdied. Infatti, l-istudju juri li dawk l-20% li jaqalaw l-aktar, infatti jaqalaw 4 darbit aktar minn dawk illi jaqalaw ftit. Hemm ukoll in-nisa l-qaddiet li jaħdmu favur in-nisa li qed jgħidulek sabiex
ma tkomplix bl-emendi fejn tidħol il-liġi tal-prostituzzjoni. U hemm ukoll dawk li jaħdmu mal-vittmi ta' droga li qed jgħidulek biex ma tillegalizza l-ebda droga. U hemm ukoll l-immigranti, il-kwistjoni tal-immigranti kien hemm ukoll il-Kunsill ta' l-Ewropa illi ikkundanna lill-Gvern Malti għal mod kif qed jimxi ma' dawn il-persuni vulnerabbli. Taħseb illi fil-konfront ta' dawn in-nies il-Gvern qed jonqos tajli qegħdin f'pandemija, il-Gvern għandu ċertu prioritajiet, però fl-aħħar mill-aħħar dawn huma realtajiet ta' nies li qegħdin jgħixuhom kuljum. Grazzi Amy, il-pandemija mhux se nħalliha titqies bħala skuża biex nipposponu bidliet li hemm bżonn isiru fil-pajjiż, anzi. U rejna f'dawn l-aħħar xhur li minkejja l-pandemija komplejna nibdlu, komplejna nagħmlu l-bidliet kollha li kienu meħtieġa, naturalment fl-isfond tal-pandemija li ma tista' qatt tinjora għax għandek pressjonijiet ġodda li 12-il xahar ilu ma kinux hemmhekk imma żgur mhux se nħallu l-pandemija tixħetna lura minn bidliet li rridu nagħmlu. Ma naqbilx miegħek li dan huwa gvern illi injora l-vulnerabbli, anzi. L-aqwa forma l-aqwa turija tal-messaġġ li dan il-gvern għandu għal qalbu l-vulnerabbli kollha, kemm dawk li huma vulnerabbli minħabba l-istat ta' saħħa tagħhom. U rejna kif imxejna ftit tal-jiem ilu fil-każ ta' persuni li jbatu minn cystic fibrosis, ftit ta' xhur qabel tajna support qawwi lill-Fondazzjoni Puttino Care sabiex tkun tista' tibni l-appartamenti ġodda tagħha fl-Ingilterra, hemmhekk investejna wkoll il-miljuni, immurejnija wkoll fil-pandemija fejn rajna illi il-ħaddiema f'pajjiżna u qed nitkellmu dwar madwar 100,000 ruħ illi ġew protetti 100,000 ġob illi ġie protett kellek dawk li kienu fl-iskala t'isfel kellek impjiegi oħrajn iktar il fuq fl-iskala tal-livell tal-impjiegi ma fost oħrajn ipproteġejna il-min qiegħed fil-faxxa l-isfel tal-inkam. B'sapport illi meta nikkumparawh ma' kull pajjiż Ewropew ieħor nara kemm konna aħna verament b'saħħitna fil-livell ta' support illi tajna u dan jaqqat mal-prinċipju tal-ġustizzja soċjali u tar-ruħ soċjali illi isawru l-eruq ta' dan il-gvern u tal-moviment immexxi minni. Hemm kriterji oħrajn li rridu naslu għalihom il-prinċipju tal-equal pay for work of equal value huwa prinċipju li tant għandna għażiż għalina, biss naraw li f'entitajiet governattivi, dak il-prinċipju f'entitajiet governattivi u f'dawk il-kuntratturi li jagħtu servizz lill-entitajiet governattivi, dal-prinċipju introduċejnieh biex meta inti għandek ħaddiema ta' kuntrattur li jagħtu servizz f'entità tal-gvern u dawk li huma impjegati direttament mal-gvern ma jkollhomx diskrepanzi fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom, fadal xi jsir u mela ma fadalx u mela m'hemmx realtajiet illi huma strutturali f'pajjiżna għal 20 ta' snin illi ħadd ma ħares lejhom jew kulħadd għala għajnejh għalihom b'hekk bħalissa qegħdin biss nabbozzaw taħt il-Ministru Clyde Caruana Employment Policy ġdida illi se tkun qed tagħti triq il quddiem anke fil-qasam tax-xogħol li huwa wieħed tant għażiż għalina. Semmejt li wkoll 3 punti. Il-kwistjoni tal-prostituzzjoni, droga u tal-immigrazzjoni. Huma ħanibda bl-ewwel wieħed bil-prostituzzjoni. Aħna dejjem konna ċari meta tkellimna dwar ir-riforma illi nixtiequ niedu qatt ma tkellimna li se nagħmlu jew se nintroduċu xi briedel f'pajjiżna jew li se naċċettaw li jkun hemm min jgħix minn fuq minn fuq il-qliq tal-prostituzzjoni li l-attività kriminali tiegħu tiġi legalizzata jekk hemm bżonn mhux talli inħallu l-pieni, jekk hemm bżonn inżidu l-pieni għal min jgħix minn fuq l-għajxien tal-prostituzzjoni u tkun parti mir-riforma, lest li nagħmluhom mela ħankunu ċari ħafna illi pimps mhux se jiġu tollerati f'dan il-pajjiż. Lanqas se tiġi maħluqa xi attività fejn dan il-pajjiż jiġi assoċjat mal-briedel definittivament li le. Li dejjem tkellimt huwa illi nara l-fatt illi persuna li kollha taf tkun trabbiet f'realtajiet soċjali f'dbatija fis-soċjetà. Niftakar inħobb insemmih kelli każ ta' persuna illi minn 12-il sena ta' fil-ħajja ta' droga. Ta' użu ta' droga, ta' ġenituri li jużaw id-droga, li minn 12-il sena esposta l prostituzzjoni. U spiċċat f'ġurnata waħda kellha sentenza li natat piena karċerarja ta' 9 xhur minn maġistrat u maġistrat differenti fl-istess ġurnata tagħtiha
Siba ħadd jamma tagħtiha pena ta' libertà kondizzjonata fl-istess ġurnata. Ġifieri dil persuna li kellha tifla ġiet inkarċerata għal 9 xhur effettivi. U nafu dal-każ għax kont involut fih fl-istadju tal-appell fil-ħidma tiegħi li kont nagħmel bħala volontarjat mal-Caritas. Imma dawn huma realtajiet, jiġifieri persuna li minn 12-il sena esposta għal didbatija. Ir-rimedju li tixħeta il-ħabs jien ma nemminx li huwa dak ir-rimedju għaliex qed ninkarċeraw lil xi ħadd illi għandu bżonn l-għajnuna. U għalhekk illi dir-riforma li nixtieq illi tkun waħda minn dawk li nniedu l-qudiem f'konsultazzjoni wiesa ma' kull stakeholder. Iżżomm qudiema dawn il-3 prinċipji ewlenin li għadni kif tkellim dwarhom. U li nixtieq nerġa' niċċarhom, żgur mhux se nagħmlu kwistjoni ndaħlu l-briedel f'pajjiżna, żgur maħniex ser nillegalizzaw il-ħidma tal-PIMS, anzi nafsu iżjed fuqha, nżidu il-pieni jekk huwa meħtieġ, imma mbagħad minn għaddej minn dbatijiet soċjali. Ejja nifhmu ir-realtajiet. Rigward il-kwistjoni tal-legalizzazzjoni tal-cannabis. Hemmhekk ukoll nistgħu nagħlqu għajnejna, ilna nitkellmu snin dwar din il-kwistjoni u kulħadd jiddejjaq jagħmel ir-riforma li hija daqstant meħtieġa. Sadattant nafu li fuq medda ta' snin kellna żgħażagħ, studenti, persuni li mhumiex żgħażagħ imma li abitwalment jużaw il-cannabis illi ġew arrestati, ittieħdu flassa tal-pulizija, ittieħdu l-kwartieri ġenerali tal-pulizija, ittieħdulhom stqarrijiet, tresqu quddiem il-qorti, kellhom il-fedina penali tagħhom imtebba għaddejjem minn kors universitarju u jkollok kundanna fuq possess ta' joint. Kellna dal-każ riċenti fejn ġewwa Lukanda kellek numru ta' żgħażagħ illi għaddew minn dak li għaddew u l-pożizzjoni tagħna hija li realtajiet bħal dawn ma nistgħux ninjorawhom iżjed u rridu nkunu sensittivi. Fil-waqt li nkunu responsabbli wkoll. Żgur fil-white paper li ser inniedu fil-jiem li ġejjin maħniex se ninċentivaw kultura ta' użu ta' cannabis. Żgur mhuwiex il-każ. Anzi se nkunu qegħdin ċari illi aħna kontra illi jew se nagħmlu anzi aċċenn għal diffikultajiet jew problemi li tista' ġib magħha l-użu ta' din is-sustanza. Ma nistgħux inkunu mbagħad insensittivi u ikollok xi ħadd illi jinqabad b'joint u tirrovinalu l-futur tiegħu, ma narawx li dik hija triq il qudiem. U għal daqstant, ejja ma nagħmlux sensazzjoni dwar din il-kwistjoni ma nittrattawha b'mod responsabbli. Fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin inniedu il-white paper li l-prinċipju bażiku tagħha se jkun illi taħt ċertu ammont ta' grammi ta' possess hemmhekk min jinqabad min jinstab li għandu dak il-possess ta' dak l-ammont fidejh mhux se jkun soġġett tal proċeduri la qudiem il-tribunal u laqqas qudiem id-drugs court, fl-istess waqt mhux se ngħidu l-nies joqogħdu ipejpu barra, anzi li qed ngħidu huwa l-użu li jkun limitat għal ġewwa ir-residenzi dak huma żewġ prinċipji bażiċi u mbagħad se jkun hemm punti oħrajn illi se nkunu qegħdin inħabbru ċentrali li kemm jista' jkun se nippruvaw noqtlu għal kollox il-black market. U għal daqstant se nkun ċar illi fl-isfond ta' din ir-riforma it-traffikar żgur li mhumiex se jitnaqsu l-pieni dwaru se jibqa' reat u mhux se jitnaqsu l-pieni. U għal hemmhekk nemmen fejn nistgħu nilħqu dan il-bilanċ. L-aħħar punt dwar l-immigrazzjoni. L-immigrazzjoni nafu li hija pis sproporzjonat fuq pajjiżna u meta fuq livell Ewropew nitħattu dwar il-prinċipju tas-solidarjetà, jiddispjaċini ngħid li fuq il-karta jibqa' u għal daqstant Malta kellha tfendi għal rasa. Wieħed mill-areas li ħdimna qatih dwarhom f'dawn l-aħħar 15-il xahar kien f'dan is-settur li nista' nassigurak mhuwiex wieħed faċli biex taħdem fih għax għandek il-pressjonijiet li min-naħa għandek il-lat umanitarju ta' dawn il-persuni illi qegħdin jaħarbu mill-Libja jew minn postijiet oħrajn fin-nofsinhar ta' pajjiżna biex ifittxu futur differenti għalihom jew futur aħjar, imma għandek ir-realtà wkoll li pajjiżna ma jiflaħx iktar pressjonijiet. U għal daqstant l-istrateġija tagħna hija bbażata fuq tliet binarji. L-ewwel wieħed li nwaqfu il-wasliet f'pajjiżna, in-numri hemmhekk jitkellmu waħedhom dwar il-livell ta' suċċess li reġistrajna bħala gvern, ma jfisser xejn għaliex f'weekend wieħed jista' jinbidel kollox, bħalissa għandna tembnazzi, bħalissa nafu li hemm tluq ta' kwantitajiet kbar ta' immigranti mixtut Libiċi
nibqgħu nemmnu l-soluzzjoni hija mhux biss li twaqqaf il-wasliet imma li żżomm mitluq mill-Libja u mill-pajjiżi l-oħrajn kollha. It-tieni punt huwa dak ta' rilokazzjoni, it-tieni binarju li rridu naħdmu dwaru u qegħdin naħdmu dwaru. Ir-rilokazzjoni, it-tielet wieħed ir-returns, it-tielet prinċipju. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar pożizzjoni tiegħi għamilta ċara illi pajjiżna ma jiflaħx iżjed pis. U priorità ħajkolli nitkellem issa f'dak li nħoss, priorità tiegħi huwa l-poplu Malti u għawċi. U bil-fors, anka meta tara l-attitudni li jieħdu mexxej oħrajn fuq dan is-suġġett anka fuq livell Ewropew, kulħadd fil-livell Ewropew jipproteġi t-territorju tiegħu. Għandek pajjiżi, mhux se noqgħod insemmihom għax huma magħrufa, fejn jieħdu pożizzjoni ċara illi mhumiex lesti jaċċettaw immigrazzjoni f'pajjiżhom. Laqqas li jkollok il-kunċett ta' burden sharing. Mela allura mbagħad hija ewlen loġika il-pożizzjoni tagħna illi iva rridu nipproteġu lil dan il-pajjiż, hemm limitu ta' kemm nistgħu nifilħu, nemmen li dak il-limitu il-ħaqnieh u għal daqstant il-pożizzjoni tagħna se tibqa' waħda li iva nittrattaw is-suġġett minn aspett uman u umanitarju imma wkoll li nifhmu l-pressjonijiet li dan iġib fuq il-poplu Malti Għawċi. Grazzi ħafna Prim Ministru. Trisha Falzon, One News, mistoqsijiet tiegħek. Lodwa tajba, Prim Ministru. Sellimlek. Din il-ġimgħa inti pparteċipajt fil-Kunsill Ewropew fejn anki kellek laqat mal-President tal-Parlament Ewropew, però fl-istess ħin kien hemm dibattitu fil-Parlament Ewropew fejn it-tema kienet għal kollox differenti minn dak li ddiskutejt inti fuq livell Ewropew u anki kien hemm pajjiżna fil-mira. X'inhi reazzjoni tiegħek għal dan u forsi anki r-riżultati li kellek minn dawn il-laqat fuq livell Ewropew? Grazzi Trisha. Dil-ġimgħa kienet waħda importanti anke fuq livell internazzjonali bħala ħidma għal pajjiżna. Kellna l-Kunsill Ewropew. Hemmhekk l-enfasi primarja ta' pajjiżna kienet il-pożizzjoni li ħadd li hemm bżonn il-proċess ta' manifattura tal-vaċċin kif ukoll dak tad-distribuzzjoni irid jiġi aċċellerat. Anka sabiex ikollna tilqim iktar aċċellerat madwar l-Ewropa kollha u madwar pajjiżi oħrajn, anka biex imbagħad inkunu nistgħu napplikaw il-kunċett tal-Green Certificate jew il-Vaccination Certificate biex dan jiffaċilita il-moviment ta' persuni. Kruċjali dan għall-industrija tat-turiżmu. Kellna argument jaħraq fih dan il-Kunsill Ewropew dwar l-10 miljun doża illi d-ditta Pfizer għaddiet lill-Kummissjoni Ewropea u hemmhekk kif jaf kulħadd argument jaħraq dwar kif dawn l-10 miljun doża għandhom jiġu allokati. Kellek inizjattiva bdiet mill-Awstrijaċi u mbagħad kien hemm ittra li kienet iffirmata minn 6 stati membri oħra fejn għamlu akkuża jew asserzjoni illi Malta u pajjiż ieħor kienu qegħdin jirċievu iżjed dożi tal-vaċċin minn dak li kien ħaqhom. Aħna dik l-allegazzjoni rrebattejnija bis-saħħa għax dak kollu li għamilna x-xiri tal-vaċċin xtrajna iva konna aggressivi fil-mod kif innegozjajna. Imma minnieh fih dan framework illi ħolqot il-Kummissjoni u l-Kunsill Ewropew stess u allura sostnejna illi l-għażla li għamel pajjiżna fil-mod kif ipprokurajna ma konniex lesti naċċettaw li niġu penalizzati. U xtaqt nispjega ftit dwar il-mod kif ħdimna u x'ġara fil-Kunsill Ewropew. Il-Kummissjoni meta konna fil-proċess tax-xiri tal-vaċċin numru ta' xhur ilu għamlet kriterju fej kull stat kellu l-għażla hu mill-liema ditti jixtri f'liema kwantitajiet jixtri. Kellek pajjiżi fosthom dawk li ffirmaw littra kontra pajjiżna illi l-għażla tagħhom kienet raw kemm kellhom popolazzjoni u xtraw kemm ikollhom biex jinqdew għall-popolazzjoni tagħhom. Aħna ħdimna bi strateġija differenti meta konsultajna flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, nsellem hawnhekk partikolarment il-Chris Fern tal-mod li kif mexa f'dan is-suġġett. Aħna għadna vera għandna 500,000 ruħ, elimina numru għaliex huma taħt is-16-il sena u stajna ħadna strateġija kif għamel ħadd ieħor li nixtru bl-eżatt kemm ikollna għall-popolazzjoni tagħna. Ħdimna differenti, stajna morna fuq ditta waħda kif għamel ħadd ieħor ukoll daw is-sitt pajjiżi uħud minnhom iffukaw fuq ditta waħda, aħna ħdimna differenti. Fukajna billi xtrajna minn ditti differenti u xtrajna iżjed u iżjed sew milli kellna bżonn għall-popolazzjoni tagħna. Tgħidli missa mhux se jifdallek eċċess fl-aħħar vera, imma konna nafu x'se jiġri, kellna l-foresight li nanticipaw dak li kien se jiġri u li fil-fatt ġara. U għalhekk li xtrajna minn ħafna
f'ammonti kbar, għaliex dak kien ifisser li fl-allokazzjoni inizjali, l-iktar waħda kruċjali, jiġifieri għal Diċembru, Jannar, Frar il-qoddim, kellna dożi iżjed. Dik kienet l-istrateġija u l-istrateġija li ħadmet ġara. Kif pajjiżi oħrajn indunaw kif ħdimna aħna u kif ħadmet l-Olanda wkoll, qalu le ma issa inħoloq nuqqas ta' solidarjetà u l-pożizzjoni tagħna fil-Kunsill tagħna l-erba' kienet le. Ir-regoli tal-logħba kienu l-istess għal kulħadd, kien hemm level playing field. U kulħadd, kull wieħed mis-27 stat membru kellu dritt li jixtri kif kellu ħadd ieħor. Kien hemm min għamel l-għażliet tiegħu bħal Malta u ħadd ieħor li għamel l-għażliet tiegħu b'mod divers. U għaldaqstant il-pożizzjoni tagħna kienet rigward dawn l-10 miljun doż għaliex il-pajjiżi li issa għandhom l-inqas dożi ta' vaċċin qed jgħidu għandna nkunu favoriti fuq dawn l-10 miljun doża kienet li aħna kien hemm level playing field għal kulħadd u għaldaqstant żammejna sod li filwaqt li iva jkun hemm rispettat il-prinċipju tas-solidarjetà, pajjiżna ma jistax jiġi penalizzat għax kien għaqli u kellu viżjoni fil-mod kif jipprokura il-vaċċin. U jiddispjaċini mbagħad illi fl-istess waqt insegwi id-dibattitu fil-Parlament Ewropew, dibattitu instigat minn Simon Busuttil, nara l-pożizzjoni li ħa David Casa bl-appoġġ ta' Roberta Metsola u nara dan l-attakk kontra pajjiżna għal darb'oħra illi fil-fema tiegħi huwa wieħed insensat li inti tmur quddiem il-Parlament Ewropew, membru parlamentari Ewropew, Malti, bħal kull wieħed u waħda minna, u tmur issensel lil pajjiżek f'din l-istituzzjoni. Huwa xi ħaġa li mhux biss ma nifhimx imma ma naċċetta qatt. Ma naċċettaħiex għax fl-aħħar mill-aħħar qed jgħaddu messaġġ li mhuwiex il-verità. U dan kien il-messaġġ li ddiskutejna flimkien. L-istess din il-ġimgħa qabel il-seduta tal-Kunsill Ewropew, il-President tal-Parlament Ewropew David Sassoli flimkien miegħi kellna video conference li damet għaddejja, segwiet ukoll telefonata li għamiltlu fil-ġurnata ta' qabel u segwiet ukoll komunikazzjonijiet li kellna fil-jiem ta' qabel fejn spjegajtlu il-bidliet istituzzjonali li għamilna f'pajjiżna minn Jannar tal-2020 s'issa. U r-reazzjoni tiegħu kien li verament selmilna tal-bidliet li għamilna. Spjegajtlu l-bidla li għamilna fil-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, fil-ħatra tal-Maġistrati u l-imħalfin, fil-ħatra tal-President tar-Repubblika, fil-ħatra tal-Prim Imħallef, fil-mod kif l-FIAU żidni l-riżorsi, tajnija premises ġodda, tajnija budget li qatt ma nagħtala biex tkun tista' tagħmel ix-xogħol tagħha. Spjegajtlu l-mod kif saħħaħna l-Economic Crimes Unit fil-Korp tal-Pulizija, spjegajtlu l-mod kif qed jaħdmu il-qrati tagħna, spjegajtlu dwar il-każ ta' Defni Garwana Galizja, spjegajtlu dwar il-każijiet l-oħra kollha li dwarhom hemm il-nies li huma assoċjati mal-kriminalità organizzata f'pajjiżna li kollha illum jinsabu f'kordin. Spjegajtlu wkoll li iva tatlu dwar x'qed jagħmlu membri tal-oppożizzjoni mal-mandant, jew mal-allegat mandant dwar il-til ta' Defni Garwana Galizja u dwar kriminali oħrajn li bħalissa qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u dik fl-aħħar mill-aħħar hija differenza. U żgur li jkollok inti il-Simon Busuttil illi jmur quddiem il-Parlament Ewropew u jipprova jagħti daqqiet il-pajjiżna. Ta' żgur għax ma jridux jaċċettaw illi pajjiżna verament illum jista' jitkellem li għandu qasam ta' governanza li huwa b'saħħtu ħafna. Ilhom tant jipritkaw, ilhom tant jgħidu fuq li pajjiżna mafia state. Le, ma naċċettax li pajjiżna huwa mafia state u reġgħu qaluha li huwa mafia state. Taf x'naf? Min iwiegħed maħfra mingħajr m'hemm talba l-maħfra l-allegat mandant tas-Sassinju ikun tista' ssejjaħlu li jassoċja ruħu mal-mafja. Min jinnegozja minn wara dar kulħadd fuq banda jgħid fuq il-governanza tajba u minn wara jitkellem ma' min qed jiddefendi l-kriminalità tista' tagħtih dak it-titlu. Pajjiżna ma jixraqlux illi jingħata dan it-titlu. Pajjiżna f'dawn l-aħħar xhur wera kemm verament huwa kommess fil-proċess tal-bidla, kemm verament huwa kommess illi nkunu stat membru li mhux biss kif qaltilna il-Venice Commission li nnexxilna nagħmlu l-bidliet kollha illi ssuġġeritilna, ma li verament nuru anka meta pajjiżi oħra jħarsu lejn pajjiżni jgħidu Malta iva kellhom problemi, mela ma kellhomx, imma rnexxielhom minn problema. Imxew fuq proċess illi ta' riżultati li huma tant tajbin,
kienu bsin da xhur ta' bidliet li għamilna ta' żgur li kienu bsin. Kien hemm reżistenza għalihom, ta' żgur li kellna reżistenza għalihom. Imma konna resolute li rridu nagħmluhom dawn il-bidliet, determinat li nibqgħu għaddejjin b'aktar bidliet li huma meħtieġa sabiex nagħmlu dak li huwa xieraq. Pajjiżna, Malta, dan il-gvern huwa forza għas-sewwa u beħsibni nkompli nimxi f'dik it-triq. Grazzi ħafna, Prim Ministru. Claudio Coleiro, Union Print. Grazzi Pablo. Prim, ftit ilu kien hawn każ fejn intwera nuqqas ta' etika minn sezzjoni tal-medja dwar persuna li kienet għaddejja minn diffikultajiet personali u ġew mxandrin id-dettalji tagħha mingħajr ebda konsiderazzjoni. Taħseb li rispett uman għandu jipprevali fuq kwalunkwe konsiderazzjoni oħra u t-tieni mistoqsija tiegħi hija din dwar il-kunċett ta' moviment f'dan il-partit li fl-aħħar snin kien ilu ħafna jissemma. Kif tara li dan se jiżviluppa fix-xhur u fis-snin li ġejjin? Grazzi. Grazzi, Claudio. Claudio, jiena minix se nagħmel statement li kien hemm nuqqas ta' etika. Nifhem kien hemm sentiment ta' nies li jagħmlu l-kummenti tagħhom, nifhimhom, però dejjem emmint fil-prinċipju illi bħala politiċi hemm livell ta' skrutinju ogħla illi huwa aċċettabbli fuqna, nemmen li jekk għandu jkun. Anka f'dak li tolqot il-ħajja privata tagħna għaliex fl-aħħar mill-aħħar imbagħad in-nies iridu jagħmlu ġudizzju holistiku kemm fil-parti tal-ħidma pubblika tagħna dak li tagħmel fil-ħajja privata huwa wieħed jista' l-aspett jirrifletti. Fuq li ieħor nappella naturalment għal responsabbiltà ta' kull ġurnalist, nemmen li dik teżisti diġà, u fejn ikun hemm rapportaġġ wieħed ikun naturalment dejjem attent għal dak li jiġi rapportat, però definittivament il-prinċipju huwa li aħna bħala politiċi soġġetti għal livell ta' skrutinju għoli hekk għandu jkun u aħna għandna d-dover li wieġbu d-domandi kollha li tagħmlilna l-midja, kemm dawk li joġbuna kif ukoll dawk li ma joġbunix. U naħseb li nemmen li dan huwa prinċipju ewlieni ieħor li jiddistingwi il-kap tal-oppożizzjoni minni. Għaliex meta l-kap tal-oppożizzjoni jsirulu domandi jibsin, imur jagħmel ilment quddiem il-Broadcasting Authority kontra ġurnalist, meta domandi ta' ġurnalist ma joġbuħx jgħid li preġudikati kontrih, bl-imġiba u r-risposti tiegħu jinstiga lill-pubbliku sabiex jattakka lill-midja, jien ma nemminx li din l-attitudni hija tollerata. Il-midja tibqa' ir-raba' pilastru ta' demokrazija b'saħħitha. U għandna d-dover li l-midja nipproteġuha. U nipproteġu l-midja mhux billi nagħmlu dawn l-attakki insensati kontriha, mhux billi nindividwalizzaw dan l-attakk kontra l-ġurnalisti tal-PBS. Ma nistax nifhmu. Għaliex? Għaliex? Nagħmelek, misni nagħmelek jien ukoll. Kelli, ma kellix skrutinju, ma kellix attakki. Le, id-dover tagħna huwa li wieġbu, li nkunu accountable għall-imġiba tagħna. U mela nattakkaw nindividwalizzaw il-ġurnalisti tax-xandir nazzjonali, ġurnalisti oħrajn. Anka l-attitudni tfisser ħafna. M'għandux ikun le li jkollna din livell ta' arroganza mal-medja u se nkun ċar ħafna dwar dak il-punt. Rigward il-kunċett ta' moviment, x'ifisser moviment? Ifisser illi dan huwa partit politiku li huwa miftuħ għal kulħadd. Dak il-prinċipju fundamentali se jibqa' hemmhekk. Mhux biss għaliex kien dak il-prinċipju li assigura partit rebbieħ. Partit li għamel ħafna u ħafna ġid. U f'daw l-aħħar 8 snin meta wieħed iħares lura lejn il-bidliet li saru f'dan il-pajjiż, lejn il-ġid li nħoloq. Problemi ma kienx hemm, mela ma kienx hemm, kellha kull amministrazzjoni anke dawk ta' qabel l-2013. Imma l-ġid li nħoloq f'daw l-aħħar 8 snin mill-2013 il-qudiem jagħmilna gburin ħafna. U iva gburi b'dak kollu li jagħmel il-moviment immexxi mill-Partit Laburista mill-2013 il-qudiem fil-mod kif tella il-fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies, fil-mod kif ipproteġa lil min kien faqar, kif il-mod kif ipproteġa l-impjiegi, kif żied l-impjiegi ta' kwalità, kif żied l-investiment u dak ukoll li ġej minn barra, bil-mod kif l-investiment lokali issaħħaħ, bil-mod kif b'mod ġenerali mill-middle class minn negozjanti f'pajjiżna l-ħaddiema l-livell ta' ħajja ta' kulħadd telħa l fuq. U għalhekk dik il-fiduċja li konsistentement ġiet murija f'dan il-gvern għaliex il-kwalità tal-ħajja tan-nies telet il fuq. U temma li dak huwa il-prinċipju ewlieni li n-nies fl-aħħar mill-aħħar meta se jiġġudikawna tkun meta tkun id-data tal-elezzjoni ġenerali
mhux bħal ħabib tiegħi l-kap tal-oppożizzjoni moħħni fid-data tal-elezzjoni ġenerali, moħħni biex noħloq il-ġid f'dan il-pajjiż biex lil Malta u Għawdex noħorġuhom kemm jista' jkun mill-pandemija biex nara lin-nies jgħixu n-normalità tal-ħajja tagħhom. Għaldaqstant biex imur lura d-domanda tiegħek iva l-kunċett ta' moviment se jibqa' hemmhekk naturalment u mbagħad irid jiġi żgurat li kulħadd kull min mhux biss jimmilita fil-moviment imma huma x'inhuma n-nies, il-fema politika tagħhom għalija hija irrilevanti. Ma jinteressanix x'kulur politiku jħadmu n-nies. Jien irrid niżgura li kulħadd ikollu trattament ugwali, li kulħadd li l-prinċipju tal-ġustizzja soċjali jkun jgħod tal kulħadd, li kulħadd jimxi l qudiem u jingħata opportunità indaqs li jimxi l qudiem. Dak huma l-prinċipji bażiċi li aħna nemnu fihom bħala gvern. U għaldaqstant mhux sekondarju, irrilevanti l-kulur politiku, min ħaqqu jimxi l qudiem u min ma ħaqqux, jew anzi mhux min ma ħaqqux, min il-ħajja ma tagħtihx l-opportunitajiet. Forsi għandek il-mart, forsi għandek diżabilità li ma tħallikx tavvanza l-qudiem fil-ħajja. Dak irridu nipproteġuhom dak in-nies, irridu nipproteġuhom b'xibka soċjali b'saħħitha li ma nħallu l-ħadd jaqa' lura. U għalhekk għamilna bidliet bħal insemmi riforma tal-kirijiet. Għandek nies li huma fil-bżonn jekk humiex pensjonanti, jekk xort oħra. L-istat irid ikun hemm biex jipproteġihom u dak in-nies mhux se nħalluhom qatt waħedhom jew jaqgħu lura. Grazzi ħafna, Prim Ministru. Kirsten Sonny, Malta Today. L-ewwel qed nibda napprezza u nirringrazzjak tal-kumment li għamilt fuq il-ġurnalisti għal politiċi kollha ikollhom dal-ħsieb dejjem. Inti ovvjament titkellem mod ġust fuq l-affarijiet pożittivi li saru tul dan l-aħħar snin ta' Gvern Laburista, il-bidliet li saru fil-pajjiż, il-bidliet u riformi istituzzjonali li għamel il-Gvern tiegħek minn Jannar tas-sena li għaddiet li hawn. Però ma nistgħux naħarbu mill-fatt li Keith Kembri li tella l-qorti l-ġimgħa li għaddiet kien persuna ta' fiduċja tal-predeċessur tiegħek. Persuna li l-Partit Laburista baqa' jiddefendih. Kull darba li kien hemm allegazzjonijiet, baqa' jiddefendih anki meta ħarġu fatti għal darba darbtejn tlieta, ma tħoss li għax kultant inħoss li sek tixtieq tagħlaq iċ-chapter ta' dak il-perjodu u nimxu l-qudiem. Però ma tħoss li Partit Laburista għandu dover li jitlob maħfra lil dawk l-eluf ta' nies li taw fiduċja darbtejn infila fl-elezzjoni tal-2013, fl-2017, fiduċja bil-bosta li fuq dan il-punt partikolari naqas il-Partit Laburista u ħaġa oħra fuq il-rapport tal-Manival. Saftit ilu inti dejjem kont ottimist li Malta se tgħaddih dat-test, kont ċert ħafna. Ma nafx, tistax terġa' tgħid l-istess dwar ir-rapport. Nafu li il-Gvern diġà rċieva dan ir-rapport u bħalissa qed janalizzah. Kirt, ma naqbilx miegħek li rrid nagħlaq iċ-chapter ta' dawn it-8 snin fil-Gvern. Anzi, gburi ħafna bih dak il-kapitolu, gburi bil-ġid li għamilna, gburi bit-tajjeb li għamilna, gburi li minkejja żbalji li kien hemm fuq qudiemnet żammejna il-priorità li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. U dan in-nies jirrikonoxxuh għaldaqstant jien se nkompli nibni fuq dak il-ġid kollu illi sar, issa fejn sar ħażin ma nagħmilx bħal predeċessuri tiegħi ta' qabel l-2013 illi kellhom mela ma kellhomx problemi serji. Biss ħallew lin-nies waħedhom f'perjodu ta' kriżi ekonomika 10 darbi iżgħar minn dik tal-lum. Dik kienet problem enormi li tolqot fl-erq ta' dak li temmen fih. Li fi kriżi tabbanduna lin-nies u żżid lilek innifsek 500 euro fil-ġimgħa. Dik id-differenza fundamentali. Aħna f'pandemija investejna fin-nies u għadna sal-lum qegħdin ninvestu, ħabbarna sa dil-ġimgħa stess. X'għamilna sa dil-ġimgħa stess? Ħanfakkar ftit. Erġajna posponejna il-ħlas tat-taxxi. Tajna opportunità l min għandu arretrati tat-taxxi li jħallas u jekk ibih proprjetà biex iħallas it-taxxa ma jħallas capital gains tax. Tajna żidna l-moratorju tal-loans minn 12 xahar għal 18 xahar, ipproteġejna d-debitur tal-loan u proteġejna il-banek. Il-wage supplement ħabbarna ftit tal-jemilu wkoll li se nestenduh sal-aħħar tas-sena għal min ikollu bżonn. Dak huwa il-ġid li għamilna. Sa fejn sar ħażin, definittivament bl-azzjonijiet li ħadna f'daw l-aħħar 15-il xahar u rejna illi dawk l-affarijiet li setgħu saru mela ma kienx hemm affarijiet li setgħu saru aħjar u ħafna aħjar,
qed nuru b'mod ċar li bil-bidliet kollha li ħadna u bl-azzjonijiet kollha li ttieħdu dak huwa kapitlu magħluq u li mhux se jerġa' jiġri. Semmejt li l-Sur Xkembri nafu kollha kemm aħna illi Mr. Xkembri kien wieħed mill-11 persuna illi s-sibt, mhux il-bieraħ imma s-sibt ta' qabel tressqu quddiem il-qorti u hemm proċeduri li jiena naturalment ma nistax nidħol fihom għax dak jispetta lill-qrati tagħna sabiex jagħmluh, imma x'juri il-prosekuzzjoni, x'turi l-prosekuzzjoni li ttieħdet fil-każ tiegħu u fil-każ ta' oħrajn. U fil-każ ta' oħrajn li qed iridu jitqessu wkoll. Li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jaħdmu. Illi għandna FIAU li taħdem, illi għandna Economic Crimes Unit li taħdem, li għandna il-maġistrat inkwirenti li jaħdem, li għandna qrati li jiffunzjonaw, li għandna kummissarju tal-pulizija illi jiffunzjona. Ma rridx noqgħod nagħmel paraguni mal-każijiet ta' qabel l-2013, imma meta tixtiequ nagħmlu dik l-analiżi, nagħmlu l-paraguni ta' min għatta, il-ħażin u ta' min ta' l-għodda kollha lill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, kemm jekk huwa il-finanzi, kemm jekk hija r-riżors umana, kemm jekk huwa training, kemm forsi iktar minn hekk. Il-messaġġ ċar, u dan huwa l-messaġġ konsistenti li qiegħed nibgħat lill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Għamlu xogħolkom. Il-gvern se jkun warajkom fil-ħidma tagħkom, mhux se jindaħlilkom fil-ħidma, se jkun qed jappoġġja il-ħidma tagħkom, imma mbagħad il-messaġġ li batt konsistentement lill-awtoritajiet ta' pajjiżna kien wieħed ta' kuraġġ. Wieħed li ma jalqux għajnejhom għall-ebda forma ta' kriminalità. U minnu il-wiċċ u x'inhu r-rejat, gravi kemm huwa gravi. U dak huwa messaġġ li konsistentement qiegħed nibgħat lill-pulizija tagħna, lill-ġudikatura, lil kull istituzzjoni oħra, dan huwa gvern determinat illi jkompli jagħmel is-sewwa u li nkunu forza għas-sewwa. Għaldaqstant il-bidliet iġibhom bl-azzjonijiet u dal-gvern wera kemm huwa determinat li jibqa' miexi fit-triq għas-sewwa. Rigward il-Manival, pajjiżna bħalissa rċieva il-draft report. Issa nidħlu fl-istadju kruċjali ta' Mejju Ġunju sakemm naslu għall-rapport finali tal-Financial Action Task Force. Il-messaġġ ewlieni hemmhekk huwa illi saru numru ta' bidliet fil-qasam regolatorju dwar is-servizzi finanzjarji, partikolarment fuq il-financial crime, fuq kif aħna nirreżistu l-financial crime f'pajjiżna, fuq kif aħna niġġieldu l-finanzjament tat-terrorizmu, dawn huma żewġ erja sewlenin li jidħol dwarhom ir-rapport tal-Manival. Fejn qed nuru illi dak kollu li ġie senjalat lil pajjiżna sa minn qabel l-2012. Ħdimna fuqu, għamilna l-bidliet kollha li huma meħtieġa biss insemmi avviżi legali li jolqtu b'xi mod jew ieħor ir-rapport tal-Manival u bidliet leġislattivi oħra minna 48 biċċa ta' leġislazzjoni u bidliet oħrajn. Ġifieri u rejna kemm verament għamilna bidliet. Però il-messaġġ ewlieni jibqa' li fadal xarejn 3 xhur ta' ħidma importanti ħafna u hawnhekk intenni appell lill-Oppożizzjoni. Jiena dejjem saqsejt lil innifsi numru ta' ġimgħat ilu min jaf se jiġri f'Marzu. Għaliex għas kelli dubju illi kien se jkun hemm intensifikar tal-attakk kontra pajjiżna u hekk ġara. Ma rridx tkun wisq profeta tajjeb biex tassumi x'kien se jiġri min-naħa tal-Oppożizzjoni u hekk ġara. Minn banda qalulna li se jiġbdu l-istess ħabel magħna dwar il-Manival. It-tamajtat jalla. Tajtom il-benefiċċju ta' dubju ma evidentement qatt ma kienx jistħoqilhom dan il-benefiċċju. Għaliex urew b'mod ċar illi malli Ewrop Marzu beda ġej attakk insensat fuq livell ta' Parlament Ewropew fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, allegazzjonijiet fuq allegazzjonijiet biex jaraw kif jagħmlu minn kollox biex dan l-istadju kruċjali li jinsab fih pajjiżna ma ngħadduhx. Indeterminat li nibqa' naħdem minn issa nkun euforiku bir-rapport li rċivejna, anzi, fadal x'nagħmlu. Imma dan huwa l-messaġġ ewlieni li xtaqt nagħmel illum. Manival, l-istadju tal-Financial Action Task Force u lil minnu. Se nibqgħu naħdmu bis-saħħa biex ngħaddu l-istadju li pajjiżna ma jiġix grey listed.
U nemmen li b'ħafna ħidma nistgħu naslu hemmhekk. Imma fuq kollox il-messaġġ ewlieni jibqa' illi dak kollu li wassal biex pajjiżna isir ir-rapport dwaru li sar fl-2018 ma rridx li qatt jerġa' jiġri f'dan il-pajjiż. U għalhekk li l-bidliet li għamilna s'issa mhumiex se jieqfu. Irridu naraw li wara Ġunju nibqgħu nagħmlu bidliet li jkunu maħsuba biex is-settur ta' l-anti-money laundering, tal-ġlieda kontra l-finanzjament tat-terrorizmu jibqgħu jiġu msaħħin. Bekk nażguraw. Mhux biss li qatt ma jerġa' jkollna evalwazzjoni negattiva fuq pajjiżna, imma niżguraw li dan il-pajjiż jopera bħal kif għandu jopera stat membru Ewropew li jkollu livelli ta' skrutinju li mhux ifixklu lis-setturi partikolarment dak finanzjarju, iżda li jikkumplementaw il-ħidma tas-settur. U nemmen li llum ftit f'dawn l-aħħar xhur vera kien hemm bidliet li kienu riġidi imma li qed jindraw mis-settur. U nemmen ukoll li saħħaħna l-MFS għax għamilna l-FIU partikolarment il-livell ta' tisħiħ li għamilna fiha. Mhux li tiġri wara n-nies u tbeżżaħħom, le, li l-affarijiet isiru kif għandhom isiru. U għalhekk dan il-messaġġ li nixtieq nibgħat illum li aħna ħanibqgħu għaddejjin f'dan il-proċess ta' bidliet sabiex niżguraw illi iva dak li ġara fir-rapport tal-2018, dak li ġara fir-rapport tal-2012, dak li ġara qabel l-2012 ma jerġax jiġri. Grazzi. Borġ Newsbook. Margot mal-punt li semma l-ewwel, fil-ħabs hemm Keith Schembri li huwa akkużat b'delitti li saru anke meta kien Chief of Staff f'Kastilja. Hemm 3 kriminali li qed jallegaw li ex-ministru u ministru ma' involuti f'serq u qtil. Ma taħsibx li dawn jirriflettu fuq il-valuri tal-gvern laburista. L-ewwel semmejt li l-istituzzjonijiet għax qegħdin jaħdmu biżżejjed naraw li hemm 7 akkużati bil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Però fl-aħħar mill-aħħar dan juri wkoll li x'imkien l-istituzzjonijiet fallew biżejjed wieħed jara dak li ħireġ mill-qorti mix-xhieda li huma xokkanti naħseb. X'tikkummenta dwar dan u dwar il-COVID-19 xtaqt nistaqsik se tagħmel sabiex ma jkunx hemm ottimiżmu żejjed la darba naslu f'punt fejn jibdew jitnaqsu il-miżuri biex naturalment ma jkunx hemm żieda fil-każijiet nerġgħu. Grazzi Amy. Grazzi Amy. Jekk inti kellek assisin li tresqu f'quddiem il-qrati tagħna fuq abbuż sesswali, ma ngħidx li l-valuri tal-Knisja inbidlu, anzi. Ngħid illi kien hemm nies li imxew kontra il-valuri tal-Knisja. Niftakar ftit tax-xhur ilu il-Professur Xikluna kien għamel Edward Xikluna kien għamel l-analoġija li nemmen li hija waħda valida llum ukoll. Jekk inti għandek tarbija li qed tagħtiha banju u l-ilma tal-banju għandu bżonn jinbidel, tbiddel l-ilma ma tarmix lit-tarbija. U hekk hu. Għaliex inti ma tistax tgħid għax kien hemm persuna li allegatament żbalja ifisser li dak jolqot il-valuri tal-gvern. Il-valuri ta' dal-gvern qed juru b'mod ċar illi l-min żbalja mhux qed jipprova jipproteġih, anzi, bat messaġġ lill-istituzzjonijiet kollha għamlu xogħolkom u minnu responsabbli jew allegatament responsabbli ta' xi nuqqasijiet investigawh, jekk l-investigazzjoni tagħkom twassal għal proċeduri quddiem il-qorti, ħudu dawk il-proċeduri. U hekk ġara, kieku l-istituzzjonijiet ta' pajjiż kif qed tgħid inti ma jaħdmux, dal-proċess x'imkien jew ieħor kien se jieqaf. Seta' jieqaf fl-istadju tal-FIU, seta' jieqaf fl-istadju tal-Economic Crimes Unit, seta' jieqaf fl-istadju tal-Maġistrati Inkwirenti, seta' jitwaqqaf qabel jinħarġu l-akkużi. Ma ġarax hekk, anzi. Rajna illi il-persuna u oħrajn li qed tagħmel referenza lihom mhux biss tresqu quddiem il-qorti, tresqu quddiem il-qorti b'arrest u l-qorti għażla libera tagħha iddeċidiet li saħansitra ma tagħtix il-ħelsien mill-arrest. U il-persuni msemmijin minnek jinsabu detenuti taħt arrest preventiv.
L-istess dwar allegazzjonijiet oħrajn li saru. Jiena saqsejt fil-Parlament il-ġimgħa kelli l-opportunità li nsaqsi darbtej, 3 darbiet lill-kap tal-Oppożizzjoni u deputat ewlieni tal-Oppożizzjoni illi isemmi għal min għal liema Ministru qiegħed jagħmel referenza. M'għamluhiex, bil-qeda kienu u bil-qeda baqgħu. Fit-2 ta' Novembru saret dil allegazzjoni għall-ewwel darba. Sallum min għamilha ma ssostanzjahiex. Allegazzjonijiet oħra li jirreferu għal ex-Ministru, rajna dil-ġimgħa saret dil allegazzjoni li ex-Ministru kien arrestat fl-2010. Fl-2010 kien hemm Prim Ministru Lorenz Gonzi, Kummissarju tal-Pulizija kien John Rizzo, Lorenz Gonzi qed jgħid ma jaf xejn. Nixtieq naf fiex kien qiegħed ikkonċentrat dakinhar probabbilment fuq kif se jżidu lilhom infushom iż-żieda fis-salarju. Immaġina ta' f'mument ta' pressjoni ekonomika fuq il-pajjiż meta lin-nies ta' ombozza tal-energy saving imorru jżidu lilhom infushom 500 euro fil-ġimgħa ma jafx ġara qal. Jien naħdem differenti minn hekk u gburi li għandi tim madwari ta' membri parlamentari u kabinett li qegħdin nuru b'mod ċar illi iva għandna l-kuraġġ li nagħmlu l-bidliet li dan il-pajjiż kien għaċċan għalihom. Il-pajjiż minn wara l-2013 kien għaċċan li ma nerġgħux immorru fil-medjokrità li kellna qabel l-2013. Xriet il-pajjiż, ried illi ikollok diversi setturi fl-ekonomija tagħna li qatluhom kienu qabel l-2013 li jissaħħu u wettaqnija dik il-weda. Ried li l-kwalità tal-ħajja tan-nies titla' l fuq u wettaqnija b'mod tanġibbli dik il-weda u ġibna il-ġid u ġibna l-kwalità tal-ħajja aħjar għal ħafna nies. Issa in-nies werew ċar dan minn Novembru tal-2019, Diċembru, Jannar u l-qudiem li rridu bidla fil-livell ta' governanza ta' pajjiżna, ikkumplementata magħha imma it-tisħiħ fl-ekonomija u li nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies u determinat li nibqgħu mixin f'dik id-direzzjoni. Grazzi ħafna Prim Ministru, Trisha Falzon. Iktar kmini fl-interventi tiegħek semmejt u elenkaj diversi skemi li tal-gvern u għajnuniet din is-sena tal-pandemija. U wieħed allura ma jistax jinsa wkoll il-budget. Nhar l-erba' l-Parlament aġġorna b'diskussjoni dwar il-budget u kellek l-Oppożizzjoni li kontinwament sostniet li l-budget kien wieħed irrelevanti. Kif tikkommenta mhux biss dwar dan il-komment dwar il-budget imma anki l-atmosfera fil-Parlament, inti li tkun hemmhekk. L-Oppożizzjoni isa għandha iktar moħħa fil-konfront fil-Parlament. Id-dibattitu ma jdaqnix, però fl-aħħar mill-aħħar nemmen illi il-Parlament huwa għodda qawwija li bih nistgħu nagħmlu ħafna ġid tan-nies. Iddispjaċini nisma' lill-Oppożizzjoni tgħid li irrilevanti l-budget. Irrilevanti kien ikun iż-żmien qabel l-2013 fejn kien jitħabbar il-budget u ma kienx jiġi implementat. Hemm kien jaqaf l-irrilevanza il-budget, mhux budget illi lin-nies tom ħansemmi ftit mill-ħafna li għamilna fil-budget, fil-Parlament semmejt iżjed. Żieda fiċ-Children's Allowance, it-tnaqqis tal-vet għas-self-employed, iż-żieda fil-pensjonijiet. Aktar għajnuna l-first time buyers. Nidejna skema għal darbtej tal-vouchers bej 45 għal 50 miljun, żieda l-foster carers, tejjibna l-work benefit, komplejna ninvestu fil-housing, fl-infrastruttura, fis-saħħa, l-investiment li għamilna fis-saħħa minn 12 xahar sal-lum, enormi kien, enormi. Nitlaqna f'Marzu li għadda fix-xiri tal-ventilators, personal protective equipment, dak kollu li kien meħtieġ li talbuna l-awtoritajiet tas-saħħa qatt ma tqammilna ċentjeżmu. Dak kollu li tawna l-awtoritajiet tajnihulhom, li talbuna l-awtoritajiet tajnihulhom. Hekk meta ġejna biex nixtru l-vaċċin. Immaġinak inti, immaġinak. Meta ġejna f'dal proċess sensittiv tax-xiri tal-vaċċin, kellek flok il-Gvern Laburista, l-Gvern tal-Mediċini out of stock. X'raġunament kienu jagħmlu? Kienu jaqbdu raġunament bħal sħabhom tal-IPP. Dawk li ħafna minnhom iffirmaw littra ta' kontrina għax qalu ġibna iż-dożi tal-vaċċin. Bil-mentalità tagħhom kien ikollhom finanzi tal-pajjiż ibqa' ċertu żgur il-pajjiż kien ikun arkubteħ u kienu jmorru għad-direzzjoni ta' pajjiżi oħrajn jgħidu ejja nixtru b'xofer b'kemm ngħaddu vaċċin. Li kienet tkun tfisser li fl-ewwel ġimgħat kruċjali fejn ridna nlaqmu kemm nifilħu nies ma kienx ikollhom biżżejjed dożi tal-vaċċin. Kif ġara l-pajjiżi oħra bħal Bulgarija u oħrajn li ffirmaw littra ta' kontrina. Kienu jgħidulek m'hemmx tara ma kienx ikollhom biżżejjed finanzi biex ir-rollout tal-vaċċin jimxi bis-saħħa. Aħna x'għamilna aħna għandna rollout ta' vaċċin
Ftit ilu semmejt li tinlaqmu 5,000 kuljum, żdidna aktar minn hekk. U rridu nibqgħu nżidu fuq dal-ammont, ma qadniex lura milli nagħmlu dak kollu li kien meħtieġ sabiex il-rollout tal-vaċċin timxi b'mod effiċjenti. Bl-istess mod pajjiżi oħrajn taf x'għamlu trix. Li xtraw l-irħas dożi. Mant l-irħas ditti aħna xtrajna dak kollu li kien hemm bżonn. Anka meta biex nixtru aħna xtrajna wkoll dak li pajjiżi bħal dawk li ffirmaw litra li ċensurawna kien hemm dożi li huma ma xtrawhomx. U aħna xtrajnihom bi prezz ogħla. Iva, ma ġibnihom u laqqamna n-nies bihom. Dalodu ċekkjajt fil-freezers tagħna, fil-refrigerators, m'hemm xejn dożi, laqqamna kollox. Imma x'nafu? Nafu lan 20,000 ta' dożi oħra li huma tawni rendi kon dal-għodu ta' xinsab ġejlej pajjiżna. 20,000 ta' dożi oħrajn. Li huma ġejlu se nlaqmu mill-jom. Dak li għamilna aħna mela rilevanti il-budget dik hija l-għenija gvern li mhux biss ma jħallix lin-nies waħedhom, iżda li jagħtihom ambjent xieraq fejn jaħdmu u kulħadd ikollu opportunità ndaqs li jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. U għalhekk illi bħala prinċipju se nkomplu nibnu fuq il-ħafna u ħafna tajjeb illi għamilna, jien gburi bil-ħafna tajjeb illi għamilna f'dawn l-aħħar 8 snin u għandna kulħadd għandu għaliex ħidma ta' poplu wieħed li inaqadna wara xulxin u għandna ħafna ġid flimkien bil-ħidma ta' ħafna. Fejn hemm bżonn jinbidel, jibqa' jinbidel, dan huwa ċar il-messaġġ u dak li sar f'dal aħħar xhur jikkonferma dik ir-rieda tal-azzar illi għandna, imma rridu nibqgħu naħdmu sabiex fil-ġimgħat li ġejjin mingħajr ebda naqbel miegħek m'għandu jkun hemm ebda sens ta' euforija jew messaġġ pożittiv iżejjed, anka wara 12 ta' April, il-miżuri jitnaqsu b'mod gradwali skont ma jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa, imma rridu nimxu lejn in-normalità u lejn li jkollna irkupru ekonomiku, lejn li jkollna irkupru fl-industrija tat-turiżmu fost oħrajn. Iva, b'mod gradwali, b'mod li ma nippreġudikawx dak kollu li rnexxilna naslu għalih, imma iva mbagħad inħares il-qudiem b'sens ta' pożittività, b'sens ta' ottimiżmu u b'sens ta' gburija wkoll li f'dawn l-aħħar xhur, partikolarment minn Marzu, mis-7 ta' Marzu tas-sena li għaddiet. Sallum gburi b'dak li flimkien irnexxilna naħdmu għalih, f'kuntest li naħseb il ħadd sa ftit xhur ilu ma kien jemmel qatt se tgħaddi minnu d-dinja ġara u rejna li f'dak il-mument konna hemmhekk għal pajjiżna. Prim Ministru, grazzi ħafna. Bekk naslu fit-tmiem, nixtieq nirringrazzja hawnhekk lil Claudio, Kurt, Amy u Trisha, l-ġurnalisti mill-kmamar tal-aħbarijiet rispettivi li waslu l-mistoqsijiet tagħhom lill-Prim Ministru. Grazzi lilkom, eżis telespettaturi li kontu magħna, lilkom li qed issegwuna wkoll fuq il-mezzi ta' social media. Nirringrazzjawkom tal-attenzjoni u il-kumplament tal-ħadd tajb. Semmulkom.